Il-terminu li se nirriflettu fuq huwa antropoloġija. Kelma kbira ħafna għal realtà illi hija familjari ħafna lina, għax antropoloġija tfisser ir-riflessjoni dwar il-bniedem. Antropos hekk tfisser il-kelma, hija kelma Griega li tfisser hekk. Mela, ir-riflessjoni dwar il-bniedem naturalment huwa antik ħafna. Ġifieri prattikament kemm ilha teżisti il-filosofija mill-żmien antik għalmenu minn żmien Sokrate hawn, kien hawn diversi li riflettew fuq din id-domanda. U naturalment allura kellna wkoll diversi antropoloġiji, ġifieri diversi perspettivi ta' kif tħares lejn il-bniedem. Naturalment il-perspettiva kif tħares lejn il-bniedem taffettwak ħafna. Jekk jien pereżempju naħseb li l-bniedem mhu xejn ħlief materja, mhu xejn ħlief materjali, ma allura ħanitrattah mod. Jekk jiena il-bniedem ma narax illi huwa uniku, jiġifieri kull bniedem huwa uniku u repetibbli, ma allura ħanitrattah mod ieħor. Jekk jiena il-bniedem naraf illi għandu ġewwieni, jiġifieri għandu kapaċità li jirrifletti fuq nnifsu, għandu kapaċità li jidħol fih innifsu, daqskemm għandu kapaċità li joħroġ minnu nnifsu. U li l-bniedem huwa liberu, li l-bniedem kapaċi iħobb u jħobb fit-tul, li kull bniedem, kull bniedma, għax dan jgħod naturalment għall-irġiel u għan-nisa, hija unika u repetibbli, li għandha dinjità u mhux sempliċement valur. Meta ngħidu valur jiġifieri tista' tibdel ħaġa moħra. Dinjità tfisser li ma tistax tibdel bniedem mal ieħor, kull bniedem għandha dinjità. Mela allura għandi ċertu viżjoni tal-bniedem. L-antropoloġija hija importanti għaliex għandha x'taqsam kemm mal-etika u kemm mal-politika. Mill-mod kif inħares lejn il-bniedem jiena se nġib ruħi u anki se nippjana politikament. Ħanieħdu eżempju żgħir. Jekk jien naħseb li l-bniedem jiswa biss daqskemm jikkonsma, allura se nittratta, se nieħu deċiżjonijiet politiċi f'ċertu dawl. Jekk jiena naħseb li l-bniedem jiswa daqskemm jaqdi lis-soċjetà, allura se nieħu deċiżjonijiet politiċi mod ieħor. Ġifieri l-antropoloġija hija importanti ħafna f'kull qasam. Importanti ħafna pereżempju li meta morru għand psikologu, jew meta inħarsu lejn partit politiku, jew inkella inħarsu lejn mudell ekonomiku, jew inkella anke inħarsu lejn filosofija, importanti nistaqsu d-domanda x'viżjoni ta' bniedem hemm f'dak li qed jgħid it-tali jew f'dak li qed tagħmel it-talija. Din hija domanda antropoloġika. Naturalment l-antropoloġija nisranija hija dik li ddeskrivejt jiena li kull bniedem, kull bniedma hija maħluqa minn Alla mod irrepetibbli, mod uniku. Ġifieri kull bniedem, kull bniedma għandha relazzjoni personali m'Alla illi tfisser l-eżistenza tagħha u li hi mistiedna li tkabbara tul ħajjitha kollha u li twassala dan huwa ħsieb t'Alla għall-eternità permezz ta' rida ħielsa tagħha tal-għażliet li tagħmel li permezz tagħhom il-bniedma taġen lilha nfisha. Din hija l-mixja etika u anke l-mixja spiritwali. U fejn il-bniedma tagħmel dan anke f'relazzjonijiet mal-oħrajn, relazzjonijiet konkreti, relazzjonijiet fejn aħna imsejħin li nuru rispett lejn xulxin, imħabba lejn xulxin, nirċievu u nagħtu l-imħabba u anki nagħtu lil nfusna lil xulxin. U allura ma nħarsux biss lejn is-soċjetà bħala sistema, imma nħarsu lejn il-ġid komuni li jfisser il-ġid ta' kull membru fis-soċjetà. Din hija l-viżjoni nisranija tal-bniedem, din hija l-antropoloġija nisranija li l-Knisja tfittex li tħabbar.